Fi żmien ta' riċessjoni ekonomika, l-inċertezza u l-instabilità li żera Gonzi PN mhumiex bżonjużi. Mistoqsi dwar dak li jissejjaħ bħala żmien ħażin li fih ġiet diskussa l-mozzjoni dwar Richard Kakija Caruana, il-mexxej Laburista qal li kien il-Prim Ministru nnifsu li għażel id-data ta' meta din kellha tiġi diskussa. Li kien għall-Oppożizzjoni għal Joseph Muscat, il-mozzjoni kienet tiġi diskussa f'Mejju. Iżda il-mozzjoni ġiet diskussa fi żmien meta għaddejjin in-negozjati mal-Unjoni Ewropea dwar il-pakkett finanzjarju li jmiss u dwar l-Air Malta. Joseph Muscat qal li jittama li n-negozjati ma kinux ibbażati fuq persuna waħda biss, iżda fuq tim ta' persuni kompetenti. Jekk Lawrence Gonzi dan mhux qed jagħmlu, mhux qed jarah dan il-potenzjal kbir li għandna f'pajjiżna, allura naħseb li qed jonqosu bħala Prim Ministru. Alla ħares niġu f'sitwazzjoni f'dan il-pajjiż fejn tkun dipendenti biss fuq persuna waħda. Biex iġġib l-aħjar għal pajjiżna għal il-mexxej Laburista irid ikollok gvern sod u mhux gvern sfukat li aktar moħħu fil-problemi interni li għandu. L-idea ta' persuni minflok istituzzjonijiet hija idea tal-passat, hija idea ta' reġimi li jingħalqu fihom infushom. Aħna nemmnu fl-istituzzjonijiet. Aħna nemmnu f'idea li huwa tim ta' nies li jmexxi flimkien. Joseph Muscat semma wkoll il-kontijiet tad-dawl u l-prezz tal-fjuwil u qal li jistenna li jkun hemm roħs bilan li l-gvern jikseb gwadan politiku. Tem jgħid li l-prijoritajiet ta' gvern ġdid ikunu fost l-oħrajn l-enerġija, l-edukazzjoni u l-ħolqien ta' soċjetà ġusta li toħloq il-ġid u li tqassmu b'mod ekwu.